Illum il-ġurnata, ħafna mill-poeżiji li niltaqgħu magħhom fuq ir-radju jew l-internet ikunu mlibsa n-noti mużikali tal-kompożituri u prodotti bħala kanzunetti. F'din ir-rokna nlaqgħukom ma' Paul Ellul u nistaqsuh dwar is-sena tal-kitba tal-lirika. Illi nikteb mill-1991 fil-fatt il-ġabra tiegħi tinsab miġbura fl-ktieb Fejn Staħbejtli li kont inedejt fl-2016 b'żewġ diski kompatti wkoll miegħu. U allura wieħed jista' jara anke f'dal-ktieb kollaborazzjoni sħiħa ma' diversi kantanti, kompożituri u wkoll inġiniera fi studios fejn irrekordjajna l-kanzunetti. Il-kollaborazzjoni minn dejjem jiena ngħid mhux biss ħolqot ħbiberiji ġodda, imma wkoll nislet fija esperjenzi ġodda li kieku ma kienitx għall-kitba tal-kliem tal-lirika li nagħmel għall kanzunetti kieku dil-ħbiberija li jiena ħloqt ma' diversi kantanti, kompożituri u inġiniera, dil-ħbiberija llum nista' nikkonferma sostnija il-gost tiegħi li mmur anke meta nkun nista' nattendi fi studios u anke nkun preżenti għar-recording tal-kanzunetti. Meta nikteb jiena l-ewwel ħaġa li tiġini f'moħħi huwa s-suġġett. Jiġifieri mal-ispirazzjoni tal-kitba hemm ukoll marbut is-suġġett. Issa is-suġġett ivarja, għandek suġġetti fuq l-ambjent, għandek suġġetti fuq il-problemi eżistenzjali li aħna ngħixu kuljum, għandek diffikultajiet oħra li niltaqgħu magħhom fil-ħajja ta' kuljum. Għandek ukoll lirika li tmiss il-qalb, lirika li titkellem fuq il-ferħ, fuq l-emozzjonijiet. Imma allura għalhekk nippreferi nikteb il-kliem qabel, għax bil-mużika lesta jiena naħseb li nkun marbut iktar fl-għażla tal-kliem u anka fis-suġġett. Il-mużika twasslek biex tażel suġġett li trid. Meta jiena nippreferi li s-suġġett joħroġ skont anka l-burdata tiegħi ta' dak il-ħin li qed nikteb. Kien hemm mumenti fejn il-mużika ġiet qabel, imma f'każijiet rari ħafna. Dan għaliex il-kompożitur ikollu l-mużika lesta tkun toġbu ħafna u jkun irid li jiena nagħmillu l-lirika għaliha. Imma kieku kelli nagħżel il-kliem joħroġ aktar b'mod ħieles minn għandi minn ġo qalbi mingħajr ma jkolli l-mużika li torbotni. Jiena mħabba li s-suġġett l-aktar li joħroġ minni bħala suġġett tal-kanzunetti huma suġġetti li huma riżultat ta' emozzjoni profonda bħal mewt, bħal batija, bħal mart, bħal uġieħ li wieħed jiltaqa' miegħu fil-ħajja ta' kuljum kemm uġieħ intellettwali, psikoloġiku, emottiv, fiżiku. Allura il-qarajja tiegħi jħossuhom marbutin ħafna mal-lirika tiegħi minħabba li dak li tħossu huma tinħossu jien. U allura huma jaraw persuna li fija jistgħu jaraw anke xi forma ta' tisfija. Dal-awtur qed ibati, jiena wkoll qed imbati, it-tnejn qed imbatu. Allura l-lirika tagħmel kuraġġ il dak li jkun meta jaqra, mhux se nsolvi xejn, mhux se nfejjaq lill-ebda persuna mill-martu mill-uġieħ li għandha. Imma dik li aħna insejħula katarsi fil-filosofija, it-tisfija li inti tissaffa ftit mid-batija tiegħek għax qed tara l-ħaddieħor qed ibati bħalek u miegħek. Darba minnhom niftakar meta kont irbaħt Fejn Staħbejtli, il-Festival tal-Kanzunet ta' Indipendenza kien fl-2001. L-ewwel kumment li smajt backstage kien fuq il-mewt rebħet, għax Fejn Staħbejtli fuq mewt ta' tifel. U dak il-kumment huwa rari ħafna nisimgħu. Jista' jkun anke kumment li dak il-ħin forsi qalu xi ħadd nafax ma rebaħx pereżempju, allura sab fis-suġġett fuq il-mewt sab suġġett jistona. Imma jekk il-lirika ma tkunx qed tmiss il-qalb tal-bniedem u l-uġijat tiegħu ta' kuljum, inħoss li l-lirika tkun vojta ħafna. Mhux nagħżel nikteb bil-Malti, naħseb naturali nikteb bil-Malti. Jiġifieri la darba l-lingwa iwritta mingħand il-ġenituri tiegħi. La darba l-lingwa tinsab fir-ruħ tiegħi sa minn dejjem. Allura dak li naturali joħroġ aktar b'saħħtu. Ma jfissirx b'lingwi oħrajn, speċjalment bl-Ingliż,
la darba tkun taf tħaddem il-lingwa, allura ma tiktibx b'lingwi oħrajn, speċjalment bl-Ingliż. Imma l-ewwel preferenza, laqqas insejħilha preferenza kważi, għaliex dak li hu naturali għalija ma jidħolx għażla bej lingwa oħra, imma il-Malti jirbaħ fuq kollox għax hija l-lingwa tiegħi. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.